Sam Melko, jessi jistegwa ċittadin il-paġna. Illum intlaq bejt it-tieni intemmet tista' tgħid it-tieni ġurnata mill-kampjonat tas-Serja Taljana fejn Sampdoria żammew ġewwa darhom fil-Maras il-Juventus fidru ta' xejn b'xejn. Sampdoria li għalqu tajjeb ħafna lill-Juventus kellhom ukoll ċanzijiet tagħhom. Biss fl-opinjoni tiegħi mill-ġdid Juventus reġgħu iddiżappuntaw u ddiżappuntaw bil-kbir, speċjalment fl-ewwel taqsima. Jiena xi rajt l-iskwadra inizjali tat-tim u rajt illi minn 11 plejer titolari disa minnhom kienu tal-istaġun ieħor ħaq tal-Bremer u lil Kostic qed naħseb ġej xi logħba llum. U il-ħsieb tiegħi sfortunatament għalina l-Juventini sa' realtà. Ma stax nifhem u nibqadni ma stax nifhem issa jiena bniedem li kont fraħt ħafna meta kien ġi lura Allegri, però sissa f'din it-tieni era tiegħu mal Juventus ma tantx qiegħed ikkonvinċini u raġuni prinċipali hija li meta għandek nofs il-ground. Mekkeni, Rabio, u Locatelli li s-sena l-oħra ma funzjona mhux kważi xejn, imma totalment xejn. Terġa' fit-tieni logħba tal-kampjonat tippromovih. U speċjalment fid-daw tal-fatt li Rabio għamel sajf sħiħ l-ewwel jitranja mal-Under 23 u mbagħad fix-xifer li sejr ma' Manchester United fl-Ingilterra. Meta mbagħad tuħuf t-spunti pozittivi minn din il-logħba. Naħseb l-aħjar plejer li kien Miretti li qed għandu 20 sena u jibqa' ma jtieħx dik il-fiduċja li tant għandu bżonn. Rovella fil-ftit ħin ukoll li dan fil-ground għalkemm sfortunatament għala karta safra wera l-kwalitajiet tiegħu wkoll. Xi ħaġa li forsi nista' ngħid illi ħad meċ xiftit għalkemm xorta ma rajtix fit-totalità tagħha kienet lil Blalen li tqasmu speċjalment lil Kostic wera li għandu abiltajiet li għamel krosis tajbin ħafna u speċjalment der li funzjona tajjeb ma' Dusan Vlahovic. Biss jekk Allegri jixtieq kif dejjem jgħidu li f'Marzu li ġej jara Juventus jiġġildu għal-kampjonat li jien għandi dubji kbar, jiġifieri kemm fil-verità jistgħu jiġġildu għal-kampjonat Juventus. Tgħid li ma tistax terbaħ kull logħba mid-darba welf, ma it-tim Juventin meta ħallik lobiet ma' Sampdoria, lobiet ma' Genova, lobiet ma' Timijiet, ngħidilhom jien ta' nofs klassifika jew ftit l-isfel meta jmorru barra minn darhom kienu jibgħatu iva, ma kienu ġeneralment jirbħu web xej ngħidu wieħed u llum dil biċċa xogħol ma rajnijiex. Tant ma rajnijiex illi Vlahovic dejjem iżolat waħdu fuq quddiem l-istess wirjiet bla sens ta' Aleksandro, ma nafx kif nebqa' ngħid li fl-ewwel logħba ma' Sassuolo x'għamel dax bdallaħni meqpija. Ma tantx hemm fiex nistandu. Kwadrado minkejja l-età tiegħu ikkontribwixxa kif seta', imma jekk mhux qed ranġada' nofs il-ground fejn konna sa neppaw. Kreattività quasi nulla u għal ħafna mill-ħin it-timijiet opposti fil-kaxxa tal-Juventus jippressaw, jippressaw, għax ovvjament lek m'għandikx nofs il-ground jilqa' ħsepu wara kemm ħadd attakka u li nkollu taqa' il-pressure fuq id-difiża. Nittama li jekk għandu jsir xi akwist, speċjalment għandu jsir f'nofs il-ground u forsi jiġi scorer jew attakkant prolifiku
l'element de pai, nacional ia de pai, mušli strike le Juventus, in hos de in opinione te, li ando mus bżon. Nistenne u naraw fil-lobit li ġejjin u nixtieq nfakkarkom qabel ma nagħlaq fil-programm ta' nhar il-ħamis li ġej li l-editur ta' din il-paġna Antonello Abela sejtella mill-puntata li jmiss li se tkun dwar iċ-Champions League. Sa dan it-tant saħħiet.